I knisja Maltija tiħu pozizjoni ċara dwar l-attività reliġjuża li la deja snin fl-olja ta' nadur f'Birzebuġa. Awnek Angelik Karwana jgħajt li kollu derit mistiċi u anke jkunu moddija li l mill madonna Fejn fil-post fejn jisiru suppost so derit trabba kull ta' ima bħafna nisil ta' regolarment biex jitolbu jgħajdu r-rużarju. Il-kurja għalet li għal-numru ta' snin kienu jtisiru allegazzjoni dwar fenomenu messaġġi li tiseħħu f'borċi nadur. L-autoritajiet ta' Knisja f'Malta għalu l-wasal iż-żmien biex tingħata direttiva ħalli dawn il-fenomenu messaġġi il ma jibqgħux ixxandru u jkunu interpretati b'mod pubbliku. Il-kurja qalet ukoll li sakemm l autoritajiet ta' Knisja jagħtu direttivi oħra, Anġelik Karwana se jibda jieħu personalment f'Borċin Nadur biss fis-26 ta' kull it-tant l-awtoritajiet ta' Knisja se jkomplu jirċievu jevalwaw kull informazzjoni u stħarix xjentifiku marbut ma' dan il-każ. Il-kas kollu kien oriġina meta snin ilu Angeli Karwana kien għal l-istatwa tal-Madonna li kellu d-dar ħarġelat ta' tad-dem. L-istatwa kienet it-tieħdet fil-kurja iżda dan il-fenomenu ma reġax ir ruħu.